Naħseb kulħadd ħassas ħana dal-aħħar. U naħseb tazz il-makis ħadd inżel għasel ukoll. Immaġina kieku ferraj tazz ilma, mort tagħmel xi ħaġa ta' malajr, tħajtlek inkis u bdiltilek ma' tazza misħun. U tmur tixrob inti mingħajr ma tinduna. X'se tajt? Nasibx tajt, tar tajt li x'inhi. Kemm insibu prietki, kotba, ċerimoni fuq internet, illi jidher il-makiesa imma fir-realtà huwa ma jeħraq u ma nindunawx. Ħossea jgħidilna f'kapitlu 4 vers 6, il-poplu tiegħi jinqered minħabba nuqqas ta' tarif. Kemm huwa importanti ir-relazzjoni mal-kelma biex niddixxernaw dak li hu tajjeb u dak li hu ħażin. Jista' qatt kaptan ta' vapur jasal mingħajr boxla? Daqshekk aħna ma nistgħu qatt nasru mingħajr il-kelma ġenwina, oriġinali minn hemm fuq ta' Alla. X'importanza għandha l-kelma fuqna? Fi Ġwanni 6 vers 35 insibu u Ġesu qalilhom, jienu l-ħobż tal-ħajja, min jiġi għandi ma jeħduġuh qatt u min jemmen fija ma jeħduhx qatt. Hawnhekk qed naraw Ġesu stess x'importanza eterna x'valur qed itiha lill-kelma. Il-mara Samaritana, l-pastor semmija llum, ġejt għall-ilma biex tixbor ilma temporali, imma l-ilma li jtina Ġesu huwa għal dejjem ta' dejjem. Nikkwantifikaw daqsxejn din il-kelma. Ġwanni fl-ewwel kapitlu itiha deskrizzjoni l-kelma x'inhi, deskrizzjoni b'saħħitha ħafna, fejn hu jgħid fil-bidu kienet il-kelma u l-kelma kienet ma' Alla u l-kelma kienet Alla. Mela f'dan il-mument li naqsmu l-ħobs u ninbit u niftakru hawnhekk Ġwanni ispirat mill-Ispiritu Santu qed jgħidilna il-kelma kienet Alla. Mela il-pedament tagħna fuq x'qiegħed? Fuq il-kelma. U l-kelma x'inhija? Il-kelma kienet Alla. U Alla il-kelma x'saret? Saret bniedem u għamret fostna biex ittina dik il-kelma illi tfejjaq l-ispirtu, tfejjaq ir-ruħna biex aħna nersqu lejn il-missier. Hawnhekk qed naraw l-importanza ta' dan il-mument kemm verament għandna ntuh valur, mhuwiex valur ġast ordinarju isna nagħmlu xi bit-tradizzjoni qed nieħduha iva u tgħaddi le. Hawnhekk qed niftakru saqajna fuq ix qed jistrieħu. Pedament sod illi kultant nisbaljaw iva minn dal-pedament naqsmu f'pedament ieħor, li mbagħad nindunaw dal-pedament jibda jaqarqax u jitfarrak. Ma meta saqajna jkunu fuq il-pedament tal-kelma, l-kelma talla, verament insibu l-mistrieħ. U dak li qed niċċelebraw illum. U kull ġimgħa li nagħmluha il-kelma talla li hija Alla fejn nifisha, li ġiet fostna tatinna u nożżuha għax biha biss nistgħu naslu għal ħajja ta' dejjem. Għall-glorja tal-missier. Amen.